Il-prezz taż-żejt tat-tissir jisplodi, iż-żidiet tal-prezzijiet huma tal-biża' huma dawn il-frażijiet li ddominaw il-faċċata tal-ġurnal illum li qed iħarsa lejn id-daqqa tal-inflazzjoni u l-effetti tal-għolli tal-ħajja, mhux biss fuq il-ħaddiema u l-familji, iżda anke fuq in-negozji varji f'pajjiżna, mhux binqas is-settur tal-catering. Fil-fatt is-sidien tar-ristoranti li tkellmu mal-illum qalu li żieda fil-prezzijiet ta' ħafna prodotti hija tal-biża', speċjalment it-tqiegħ u ż-żejt tat-tissir li splodew fil-prezz tagħhom u dan bla dubju li qed ikun pis għall-operaturi f'Malta u Għawdex. Diversi operaturi sostnew li ilhom minn Ottubru jikkumbattu ma' bosta sfidi bħal Covid u issa anke l-gwerra fl-Ukrajna, imma l-problema tal-inflazzjoni hija daqqa kbira fuq in-negozji. L-invażjoni tar-Russja fuq l-Ukrajna kellha impatt devastanti fuq il-prezzijiet tal-materja prima li tintuża fil-produzzjoni tal-ikel, il-qamħ, il-qamħ irrun, iż-żejt u ħafna prodotti oħrajn. Apparti minn hekk, wieħed mill-akbar manifatturi tal-gallettini f'pajjiżna fl-aħħar ġimgħat stqarri li f'Novembru kienu diġà raw żieda ta' 35% fil-prezz tal-materja, imma l-ispejjeż għadhom qed jisparaw il fuq bil-qamħ irrun u ż-żejt aktar milli irdupjaw fil-prezzijiet tagħhom.